Il-Partit Nazzjonalista jrid jagħti futur ġdid bi prospetti għaż-żgħażagħ Maltin u Awċin sostna dan il-kelliem ewlieni tal-Partit Nazzjonalista Peter Aġus f'konferenza tal-aħbarijiet akkumpanjat bil-kelliem għaż-żgħażagħ Karl Guder u l-kandidat għall-elezzjoni ġenerali Bernice Bonello fejn ġie indirizzat l-istħarriġ li sar mill-EY u li wera illi 70% taż-żgħażagħ xebgħu jgħixu f'pajjiżna. U insista li dan ir-riżultat ipoġġi taħt il-lenti l-klassi politika kollha u għalhekk il-Partit Nazzjonalista għandu joffri soluzzjonijiet u proposti konkreti. Aktar milli naraw x'inhu jsir ħażin, naħseb l-appell tagħna huwa li ejja npoġġu l-kol flimkien u naraw kif nistgħu nindirizzaw dan il-malesseri li hemm fis-soċjetà Maltija. Il-deputat Karl Guder fakkar kif il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech ippropona li kull żagħżugħ u żagħżugħa li għandhom bejn is-16 u l-21 sena jingħataw €500 voucher biex isifru fl-Ewropa sabiex jingħataw inċentiva biex verament jiftħu aktar l-orizzonti tagħhom. Għaliex il-Partit Nazzjonalista jrid jara illi meta jiġu lura jkunu jistgħu jgħixu u jaħdmu fil-pajjiż b'aktar ħiliet. Qed jgħidulna żgħażagħ, qed jgħidulna li jridu ambjent aħjar iktar san li jridu jgħixu fih. Qed jgħidulna li jridu pajjiż li joffri industriji ġodda, industriji illi jattiraw għalihom. Fil-budget stess, il-kap tal-partit tkellem fuq kumpaniji bħal Google, Facebook illi nixtiequ nġibu nattiraw lejn Malta biex ikunu jistgħu joffru dawn l-opportunitajiet li żgħażagħ tagħna. Kandidat Bernice Bonello spjegat li l-potenzjal tal-proposta tal-Partit Nazzjonalista fejn żgħażagħ li jipparteċipaw f'aqdiet NGOs u każini fost l-oħrajn jistgħu jingħaqdu fi gruppi u jorganizzaw safra li tkun tinteressa lil dak is-settur partikolari. Jansistiet li żgħażagħ huma garanzija għal futur iżda wisq aktar għal preżent ta' pajjiżna. Żgħażagħ ma ngħidulhomx biss li huma il-futur tagħna, però żgħażagħ huma il-preżent ta' pajjiżna li xinutli ngħidu għax 10 snin oħra u iż-żgħażagħ issa ġifri anke waqt li qed jistudjaw, iridu jaraw li dak li qed jistudjaw, is-setturi li qed jistudjaw, is-setturi fejn ħajjinvestu fihom fl-edukazzjoni tagħhom huma setturi li ħajaraw futur fih. Kelma saħqu li ma jistax ikun li f'pajjiżna żgħażagħ ma jarawx futur għalihom jew sansitra sabiex irabbu familja fil-Gżejjer Maltin u għalhekk illi il-Partit Nazzjonalista qed joffri alternattiva reali.